Wara li matul il-jum ta' tnejn tħabbar il-kabinett il-ġdid li jinkludi 21 ministru u 2 segretarji parlamentari, l-esponent tal-Labor Neville Gafà ħareġ jattakka l-Ministri tas-Saħħa li kien hemm qabel Ian Borg minkejja li tnejn minnhom għadhom fil-kabinett preżenti. F'post fuq il-medja soċjali Neville Gafà qal li wara assenza ta' bosta snin fl-aħħar il-poplu se jkollu Ministru għas-Saħħa ta' kredibilità. Din id-dikjarazzjoni tidher b'mod ċar li hija attakk dirett fuq il-Ministri tas-Saħħa li kien hemm fil-passat u li skont Gafà mhumiex kapaċi. Din il-mossa tikkonferma wkoll kemm Roberta Bela mhux qed jafdal lil dawk li jaħdmu fis-settur tas-saħħa sabiex imexxu dan il-Ministeru. Fost id-deputati kollha Laburisti li ġew eletti fl-aħħar elezzjoni hemm 4 li huma tobba. Iżda Ġottina Bela, Chris Fern kif ukoll Melkin Pola Ġużgalja ma jnatawx il-Ministeru tas-settur tas-saħħa. U dawn it-tobba kollha ingħataw portafoll li m'għandux jaqsam xejn ma' nqasam li huma esperti fih. Dan meta fil-leġislatura li għaddiet f'xi punt jew ieħor okkupaw ir-rwol brabta mas-saħħa. Imbagħad Deo De Battista li wkoll huwa tabib spiċċa segretarju parlamentari tal-Anzjanità Attiva fejn għalkemm Roberta Bela ħatar ammont kbir ta' ministri ma sabx post li jħalli l-Ministeru tal-Anzjanità Attiva u waqqgħu għal segretarjat.